Skanska, l-kumpanija responsabli mill-bini f'Mater Dei diġa użat il-ftehim li ħolla minn kull responsabilta b'rabta mal-isptar. Dan fl-2011 u l-problemi li kienu semmew kienu wkoll relatati mal-konkrit. Tixed dan korrispondenza tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi li l-ħadd filgħodu kienet ippubblikata mill-Malta Today. Dak iż-żmien il-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi kienet kitbet lil Skanska tajdilha li sezzon bilanċ ta' 200,000 euro biex tkopri l-ispejjeż b'rabta mat-tiswija ta' reservoirs li kellhom il-problemi f'Mater Dei. Tiswijiet li kienu bżonjużi minħabba konkrit ta' kwalità inferjuri li kellu saħħa ta' 20 megapascals żmien flok 30. Din il-korrispondenza tixed kif l-ex-kap eżekuttiv tal-FMS Brian St. John kien konxju tal-esistenza ta' livell ta' konkrit baxx fl-isptar. Żgur li Brian St. John, li sa' minn Buzutti lażlu bħala kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, kien konxju tal-waiver li ħoll lill-Skanska. Dan għax meta qabdet il-kwistjoni fuq dawn ix-xogħlijiet, Brian St. John informa li ċ-ċerman tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Paul Camilleri u qallu li jekk l-FMS iżomm il-flus tkun qiegħda tmur kontra il-Project Closure Agreement. Il-ftehim li fih hemm il-klawżola li tħoll lill-Skanska u li nnegozjaw huma tnejn. Bekk St. John kien qed jikkonferma dak li qalet Skanska fl-ittra ta' tweġiba tagħha li qalet li m'għadix responsabbli u saħansitra sostni li lanqas taħt il-kodiċi ċivili ta' Malta ma jistgħu jsiru talbiet simili. Jirriżulta li meta l-Malta Today staqsew li x-Shadow Minister Joe Kassar dwar dan il-każ qal li ma kien jaf xejn. Dan anka jekk fi żmien li nqala u kien diġa ħatar ministru responsabbli mis-settur. Intant il-Malta Today ppubblikat ukoll email li fiha l-istess perit Paul Camilleri qal lil John Dalli, Ministru tas-Saħħa meta kien iffirmat il-ftehim sentejn qabel li kien qed jirrealizza li ma kkomunikax miegħu direttament dwar l-eluq tan-negozjati ma' Skanska. In-negozjati li taw il-waiver lil din il-kumpanija. Is-sibt kiser is-silenzju wkoll l-istess Paul Camilleri li huwa l-prim kuġin ta' Lorenz Gonzi. Fitra lill-mezzi tax-xandir ikkonferma li kien hu li ffirma l-ftehim ma' Skanska, għalkemm qal li sa dakinhar il-kwistjoni tal-konkrit inferjuri qatt ma ġiet għall-attenzjoni tiegħu. Qal ukoll li wieħed għandu jaqra l-ftehim sħiħ u m'għandux iħares lejn klawżoli b'mod iżolat.